L-appartament hawnhekk f'San Ġwan illi allegatament fis-sigħat bikrin tal-erba' filgħodu seħħ attentat ta' qtil. Raġel minn Sierra Leone qed jissiret għal ħajtu wara li allegatament għala daqqiet ta' sikkina minn mara li hija wkoll minn Sierra Leone. Kienu għal-ħabta tan-nofsija ta' filgħodu x'kien fl-isptar daħlet telefonata li hemm persuna feruta b'sikkina f'San Ġwan u li kellha bżonn l-assistenza medika. Fuq il-post mar tim mediku b'ambulanza fejn f'appartament fit-triq il-Barbaġan kien hemm raġel illi kellu ferita wiesa madwar 2 ċentimetri f'sidru u 2 daqqiet oħra fil-pols. Minnu fih huwa ddaħħal l-isptar madankollu ftit tal-ħin wara ġie ċertifikat illi jinsab għada gravi u fil-periklu tal-mewt. Min stħarriġ li għamel One News jirriżulta li fis-sigħat ta' qabel inqala argument bejn 2 refuġjati, il-vittma Samuel Bangua ta' 28 sena u martu Sandra David illi għandha 22 sena, it-tnejn li huma minn Sierra Leone. Nifmu li l-argument bejn il-koppja kien ilu jkarkar minn nhar is-Sibt, iżda grava t-tlieta filgħaxija. Huwa mifhum li waqt li l-mara kienet qed issajjar, ir-raġel allegatament beda jagħtiha bil-pon u jiġbdilha xara. Kien hawn li l-argument issokta fil-kamra tas-sodda bil-mara ħin minnhom iġib sikkina u xejjera fid-direzzjoni tar-raġel bil-konsegwenza illi laqtitu u beda jitlef id-demm. Wara il-mara ħarġet tiġri barra triq tajjat għall-għajnuna sakemm fuq il-post waslet l-ambulanza u ftit wara l-pulizija. Waqt li r-raġel ittieħed l-isptar u ddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva fil-periklu tal-mewt u l-mara ġiet arrestata, saret tfittxija fl-appartament fejn fil-cupboards ta' taħt is-sink tal-kċina instabet is-sikkina illi allegatament intużat. Fuq il-post wieħed seta' jinnota kif l-indana kienet hemm it-taqtir tad-demm, passi ta' saqajn mal-art bid-demm u mal-ħajt marka ta' pala ta' id bid-demm. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Assa Francesco De Pasquale li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet fuq il-każ u nifhmu li dawn issuktaw fil-villaġġ tat-Tinet ta' Ħalfar fejn il-mara hija rreġistrata li tgħix.